ħadd tal-Avvent. Il-kelma Avvent ġejja mill-Latin Adventus li tfisser stennija. Fil-fatt l-Avvent u żmien ta' stennija għall-miġja tal-mulej li nfakruha f'jum il-miliet, kif ukoll ifakkarna fl-istennija tagħna meta jerġa' jiġi l-mulej u niltaqgħu wiċċ imbuċċ fit-tmiem id-dinja. Nilqgħukom għall-quddiesa tal-lum mis-Santwarju tal-Madonna tal-Ħerba ġewwa Birkirkara li qed issir b'suffraġġju għal foster carers li m'għadhomx magħna. Permezz ta' din il-quddiesa nagħtu ġieħ l-irwol essenzjali għas-soċjetà tagħna tal-foster carers li jilqgħu f'darhom l-itfal u jagħtuhom esperjenza ta' familja tant imħabba u għoża. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi flimkien mal-prepostu Dun Lewis Suban. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. Qegħdin hawnhekk fis-Santwarju tal-Madonna tal-Ħerba f'Birkirkara, nsellem lilkom ilkoll preżenti din il-Knisja, kif ukoll dawk li qegħdin segwuna permezz tat-televiżjoni u midja soċjali. Intu dieħel f'dan it-tempju ftakar li mbirek mill-mulej u fih Marija żilet li tagħmel id-dar tagħha. Din hija l-lapida li hemm intu dieħel din il-Knisja u tfakkarna dan il-post għażiż, devot ħafna fejn tant nies ukoll sabu l-għajnuna permezz ta' Marija. U għalhekk se nitolbuha mod speċjali llum għalina lkoll għall-familji tagħna. Illum niftakru wkoll mod partikolari fil-foster carers. Kemm il-foster carers li qegħdin jagħmlu dan is-servizz hekk importanti jipprovdu familja għal diversi tfal, kif ukoll għal foster carers li għaddew għal ħajja ta' dejjem u dawk li issa nitolbu għalihom biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom l-Alla. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulejja la taq. Iħenna lina li jista' kollox, jaqfrinna drubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. U Alla li tista' kollox anqal fil-fideli tiegħek irrieda li bis-saħħa ta' mejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħek fil-lemenija tiegħu u jistħoqilhom jiksbu s-saltna tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Il-kelma li ġiet f'dera l-Eżajja bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalem. Għad jiġri fl-aħħarjiem li l-għolja tad-dar tal-mulej tola l-fuq mill-ċaċet tal-muntanji u tintrefa il-fuq mill-għoljiet. Leja għad jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli għad jiġu u jgħidu ħalli mmorru u nitilgħu fuq il-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jgħallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax Sion joħroġ it-tagħlim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Il-mulej jagħmel il-ħaq lejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli. U huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħrit u l-lanezz tagħhom fi mnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmux iżjed. Ejja, dar Ġakob, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Lejja t-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej, biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Flimkien, marru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu islim għal Ġerusalem, ħajkollhom islim dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm islim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Flimkien, marru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħutu ħbibi, ħallini ngħidlek, islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq li ikolli l-ġid. Flimkien, marru ferħana f'dar il-mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Ħuti, waslet is-sija li intom tqumu min-nas għax is-salvazzjoni tagħna hija eqreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum. Inwarbu mela l-emil ta' dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Ngħixu kif jixraq bħal f'binar, mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u d-baħrit, mhux bil-ġlied u lejra, imma ilbsu lil Sidna Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħal fi żmien Noe hekk tkun il-miġja ta' bejn il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-diluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu, sa dakinhar li Noe daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-diluvju u ġar lil kulħadd, hekk tkun il-miġja ta' bejn il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla.
żewġ nisa jkunu jitħnu fl-imkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Isru mela, għax ma tafuħx il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li masara tal-lejl se jiġi l-ħallil kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobslu s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Kunu lesti. Dawn iż-żewġ kelmiet li nsibuhom fl-Evanġelju llum li Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu għandhom it-tifsira ta' dak li l-kelma tal-Alla trid tgħidilna llum fl-ewwel ħadd tal-Avvent. Kunu lesti. U għal xiex illestu? Kif nafu l-Avvent jippreparana għaż-żmien meta aħna niċċelebraw il-miġja tas-Salvatur fostna għall-milied. Għal dak li sar tant snin ilu, imma li hija l-ġrajja tas-salvazzjoni ta' kull żmien. Alla li sar bniedem fostna. Imma fl-istess waqt l-Avvent jippreparana wkoll għat-tieni miġja ta' Ġesu fil-glorja. Mhux biss għal dak li sar tant snin ilu, imma għal dak li jrid isir il-qudiem, it-tieni miġja ta' Ġesu fil-glorja. U għalhekk aħna imħeġġin biex inkunu lesti. U nkunu lesti billi aħna narfu li mexjin lejn il-laqgħa tagħna mal-mulej. Kif inkunu lesti? Bliema mod inkunu lesti. Hawnhekk il-kelma tal-Alla turina dan. L-ewwel ħaġa li tgħidilna bħalma naqraw fl-ittra ta' San Pawl lir-Rumani huwa biex aħna ngħixu kif jixraq. Jiġifieri inwarbu l-emil ta' dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Qed jgħid San Pawl aħna inkunu lesti meta aħna inwarbu dak li huwa ħażin. Jsemmi hawnhekk l-ikel żejjed, is-sokor, iż-żina, it-tbaħrit, il-ġlied u l-għejra. Dawn kollha huma ħżiena u aħna mħeġġin biex inwarbuhom, biex ma nħalluhomx jaħkmuna dawn. Nistgħu nsemmu ħafna eżempji oħra mill-ħajja tagħna fejn aħna jkollna għażla bejn dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. U nkunu lesti l-kliem ta' Ġesu jekk aħna ngħixu tassew dan il-dawl, jiġifieri li nwarbu dak li hu ta' tfixkil fil-ħajja tagħna. Il-kelma tal-Alla tgħidilna aktar minn hekk, illa li jekk aħna naraw l-ewwel qari mill-Profeta Eżajija jurina kif aħna mħeġġin mhux biss biex inwarbu l-ħażin, imma biex nagħmlu ħilitna ħalli nibdlu l-ħażin fit-tajjeb. Hemm dik is-sentenza sabiħa li jgħid huma jibdlu ix-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanezz tagħhom f'imnieġel. Xi tfisser din? Tfisser illi dak li huwa għodda għall-ġlied, għall-konflitti, aħna nibdluh f'għodda biex nagħmlu l-ġid. Għalhekk flok nażlu dak li b'xi mod jew ieħor jifridna jew joħloq id-diviżjoni jew iweġġa' nażlu dak li jagħmel il-ġid.
Għalhekk imħeġġina aħna mhux biss biex inwarbu l-ħażin, imma biex naħdmu ħalli nibdlu l-ħażin fit-tajjeb. Inkunu strumenti ta' dak li Alla jrid minna li nażlu dak li hu tajjeb u l-ħażin nibdluh f'tajjeb. Imbagħad jgħidilna Ġesu ħaġa oħra kif inkunu lesti, għax innu taw ftit il-kliem li jsemmi Ġesu mhumiex affarijiet żiena meta jgħid fi żmien Noe kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu, u jsemmi fuq dawk li kienu qegħdin fl-għalqa jew inkella jitħnu ta' affarijiet tajbin. Mhux qed isemmi Ġesu hawnhekk bħalma smajna f'parti oħra tal-kelma ta' Alla affarijiet żiena, qed jgħid affarijiet tajbin, imma x'qed jgħid Ġesu? Dawn kienu tant medijin fil-ħajja ta' kuljum li ma tawx każ lil Alla, li jgħixu aljenati. U din hija tentazzjoni li jista' jkollna anki aħna llum li sejrin minn ħaġa l-oħra, qed ngħid affarijiet tajbin issa mhux żiena, imma minn ħaġa l-oħra u mbagħad iridu morru hemm u nagħmlu hekk u ninsew lil Alla li hu l-għajn ta' kull ġid. U ngħixu għalhekk ħajja aljenati. Dan li qed jgħid Ġesu li aħna noqogħdu attenti li jkollna dejjem din ir-relazzjoni ma' Alla li aħna nsaħħuha. Għax it-tentazzjoni tagħna llum hija li aħna nkunu konnessi ma' xulxin, ma' kulħadd, anki permezz tal-mobile, mal-ewwel trid titkellem ma' xi ħadd jew tibgħat messaġġ u ninsew il-konnessjoni tagħna ma' Alla li hu jagħtina tassew l-iskop tal-ħajja tagħna u d-dawl fil-ħajja tagħna. U l-appell ta' Ġesu huwa nkunu lesti meta aħna narfu lil Alla u nħalluhu jmexxina fil-ħajja tagħna. Ma ngħixux aljenati ma nħallu lilu li dejjem jiggwidana fil-ħajja tagħna. U bliema spiritu nkunu lesti. Dan huwa importanti wkoll għaliex meta inti taqra din il-kelma ta' Ġesu bħal partijiet oħra wkoll li smajna dawn il-ġranet, isek tieħu impressjoni ta' biża' li Ġesu qed ibeżza. Imma l-ewwel insara mhux hekk femuh. Meta semgħu dawn il-kliem ta' Ġesu ma femuhx li qed ibeżżaħħom, imma li qed jurihom ir-realtà u jekk huma jgħixu tassew bħala dixxipli tiegħu m'għandhomx għalfejn jibżgħu. Anzi, għandhom jersqu bil-ferħ u jkollhom il-paċi fil-qalb. Għalhekk fis-Salm medna immurru ferħana f'dar il-mulej. U bħalma niġu ferħana f'dar il-mulej hawnhekk nhar ta' Ħadd, hekk għandna nkunu ferħana li resqin għall-laqgħa tagħna mal-mulej fil-glorja. M'għandniex għalfejn nibżgħu jekk aħna nagħtu kasu u ngħixu tassew kif irid hu. U rrid nenfasizza din għaliex kultant ikun hemm min iwassal kelma flok ta' kuraġġ, kelma ta' biża' u jitkellem fuq se jiġri hekk dikinhar dak il-ħin u n-nies jibdew jibżgħu għax taf inti l-biża' jixteret faċli. U mbagħad ma jiġrix dikinhar dak il-ħin ma jiġri xejn u jgħidu ħadna naqra żball fid-data, forsi s-sena d-dieħla jew ta' wara. U ngħixu fil-biża', m'għandniex ngħixu fil-biża' jekk aħna nagħtu każ tassew ta' dak li jrid minna Alla. U nħalluh lilu jimnilna qalbna bil-paċi, bil-imħabba, bil-ferħ. Jew dan l-ewwel jum tal-Avvent
nitolbu l-mulej din il-grazzja li aħna kif ħeġġiġnaw inkunu lesti, ma nkunu lesti biex niltaqgħu miegħu fil-glorja u għal dan il-lestu billi f'ħajjitna llum nimxu tassew fid-dawl tal-mulej u nħallu lilu jakkumpanjana fil-mixja tal-ħajja tagħna u jimlilna qalbna tassew bil-paċi, bl-imħabba, bil-ferħ tiegħu. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jumu weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fomm il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma minn imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Miġburin flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa ejjew inresqu tal-bit tagħna lil Alla. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal il-kelma tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li aħna ngħixu ħajjitna dejjem lesti ippreparati il għaliex ngħixuha faqda sħiħa miegħek nitolbu. Nitolbu għal Papa il-jun li bħalissa qiegħed fil-vjaġġ apostoliku tiegħu il-Lebanon, nitolbu għalih biex il-mulej jaħarsu dejjem jgħinu f'din il-missjoni li għandu u jagħmel anke li permezz ta' dan il-vjaġġ tisseħħaħ l-għaqda fil-Knisja u fost l-insara. Nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Din qudies qed nitolbu wkoll għal foster carers, nitolbu biex huma jipprovdu dan l-ambjent ta' kura, ta' mħabba, ta' support lil tant tfal u nitolbu wkoll għal foster carers li għaddew għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. U nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, għal daw kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna.
Itolbu Huti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li jint tatina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nisu ħajl il-mulej latana. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-arkanġli mat-troni u mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla ta' smawiet. Birek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha, li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox,
flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf Talla tneħħi dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Għamil mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna jkunu taġita lina, għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dar kollu li għaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nitolbu il-barka ta' Alla. Lilkom li temnu fl-ewwel miġja ta' Kristu u li qegħdin tistennew jerġa' jiġi, Alla l-ħanin li jista' kollox idawwalkom bid-dija tal-miġja ta' Ibnu u jimlikom bil-barka tas-sema. Fit-taħbit ta' din il-ħajja jwettaqkom fil-fidi, iferraħkom fit-tama u jqawwikom fl-imħabba. Bħalma tifirħu minn qalbkom bil-miġja tal-feddejtana bħala bniedem, hekk tiksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem meta jerġa' jiġi fis-seta tiegħu. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mis-Santwarju tal-Madonna tal-Ħerba f'Birkirkara. Ejjew nitolbu flimkien. Mulej Ġesu, issa li qed nibdew dan iż-żmien qaddis tal-Avvent, tħallix li naqgħu għall-aljenazzjonijiet ta' madwarna. Għenna niftħu qalbna għalik sabiex nippreparaw bisħieħ għall-miġja tiegħek f'qalbna. Għenna niftħu qalbna għal minu fil-bżonn,
warrab minna kull preġudizzju, tħalliniex naqgħu fit-tentazzjoni li nħossuna superjuri għall-oħrajn. Imlina bl-umiltà sabiex ma naħsbux li aħna tant orrif u nafu kollox. Din l-attitudni biss mulej twarrab minna kull tentazzjoni ta' ġudizzju faċli fuq l-oħrajn. Omna Marija għenna f'din l-istennija qaddisa. Amen. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.